Fil-katekezi tagħna llum eżistijej xtaqtek nirrifletti fuq tema partikolari li hija l-anzjani. L-anzjanità li hija barka minn Alla, hija grazzja minn Alla, illi ma jagħtix il-kulħadd ħanitek mhux il-kol kemm aħna nistgħu naslu f'din l-età tal-anzjanità bil-ferħ u d-batija li ġib magħha. Illum xtaqt li nirriflettu dan anke ftit fid-dawl ta' żewġ personaġġi li nsibuhom fil-kelma ta' li normalment huma aktar marbuta fiż-żmien tal-miliet, però aħna l-kelma ta' mhix marbuta ma' staġuni. Il-kelma ta' tiddawwalna fil-momenti kollha tal-ħajja tagħna, u għalhekk ħanibda billi naqra k-sirta ta' meta Marija flimkien ma' Ġuseppi ppreżentat il-Ġesu skont il-liġi ta' Mosè fit-Tempju. U hemmhekk Marija tiltaqa' ma' Xmun u Anna. U fid-dawl ta' dil-kelma naraw x'nistgħu nissiltu f'dak li jista' jkun spiritwalità għal ħutna l-anzjani. Mela, sallu eżistijej jgħidilna hekk kapitlu 2 nibdew naqraw minn vers 22. Wara li għalqilhom iż-żmien għall purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħaduh Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej li kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen kif jingħad ukoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u twajjeb li kien jistenna l-faraġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispiritu s-Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nefħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi huwa laqgħu fuq dirajh birek il-Alla u qal: Issu tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi-slim skont kemmtek. Għaliex għajni jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jien tħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikhom u qal lill-ommu Marija: Ara dan se jġib il-waqal qawmien ta' ħafna f'Iżrael u se jkun sinjal li jmeruh. U inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien u wara ġbubita marret għamlet 7 snin miż-żewġa. Imbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju lejl u nar taqdil l-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet tħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' daw kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Hawnhekk eżistijej rajna kif Marija u Ġuseppi morru fit-tempju u hemmhekk mingħajr ma kienu qegħdin jistennew din il-koppja żagħżugħa Marija u Ġuseppi isibu żewġ anzjani. U forsi hawnhekk l-ewwel ħaġa sabiħa li għandna hija din il-laqa bejn koppja żagħżugħa u żewġ persuni anzjani illi jiltaqgħu fit-tempju tal-mulej. Forsi hawnhekk l-ewwel riflessjoni tiegħi m'għandniex nifqu ftit u nirriflettu dwar il-Knisja. Il-Knisja li tkun il-post ukoll fejn l-anzjani u żgħażagħ jiltaqgħu flimkien. Din hija sfida fuq il-livell anke ta' kultura, hija sfida anke fuq il-livell ta' mentalità, hija sfida anke fuq il-livell ta' il-mod kif nagħmlu l-affarijiet. Però l-isfida hija opportunità eżistijej. L-isfida mhix hemmhekk biex aħna kulħadd jaqbad triq għal rasu anzjani għalihom u żgħażagħ għalihom. Però hija l-Knisja tkun il-post ukoll il-komunità nisranija titħaddam fiha l-anzjani u ż-żgħażagħ l-tnejn li huma għandhom x'joffru xi ħaġa lil xulxin.
Hawnhekk eżistijej kemm Marija u Giuseppi għandhom xjoffru lil Xmun u l-Anna, manka Xmun u Anna kellhom xi ħaġa xjoffru l Marija u Giuseppi f'din il-mixja ta' fidi. Allura l-ewwel riflessjoni tagħna jew nistaqsu ftit hekk aħna il-gruppi taż-żgħażagħ tagħna. X'qed isir fihom fih dan il-Knisja biex inlaqgħuhom iktar mal-anzjani? X'qed isir anke biex nagħtu spazju ftit l-anzjani li jaqsmu l-esperjenza tagħhom ma' żgħażagħ, mhux biex iż-żgħażagħ murin huma biex iż-żgħażagħ jagħtuhom. L-istess min-naħa l-oħra kemm qed ngħinu l-anzjani tagħna anke bħala ansara fil-Knisja jinfitħu għal realtajiet ġodda li l-Ispirtu Santu jqajjem permezz taż-żgħażagħ fi żminijietna. U kemm għandna ċans il-momenti li ninaqdu flimkien, forsi hawnhekk hija żbuħija tar-realtà tal-parroċċa. Eżisti kif nafu aħna Knisja Kattolika għandha din l-istruttura tal-parroċċa. Jista' jkollna tendenza li meta ninagħlqu biss fl-għaqdiet il-movimenti tagħna illi nkunu mal-istess nies bħalna żgħażagħ għalihom, żewġin għalihom, anzjani għalihom. Ċertament dak ukoll għandu l-valur tiegħu. Iż-żbuħija ta' parroċċa però hija proprju li mhijiex xi għaqda magħluqa fiha nfisha, imma hi tħaddan il-membri kollha differenti tal-komunità. U hawnhekk hija dejjem l-isfida tal-ħajja parrokjali, hija piż li anke l-kappillani iġorru x'inqabdu f'tensjoni ħafna drabi li jġorruha huma, però huwa laqal anke ta' min huwa qed imexxi l-parroċċja mal-kappillan, il-kunsill pastorali parrokjali primarjament, illi joħloq dan l-ispazju, joħloq dawn il-momenti bil-kollaborazzjoni tal-għaqdiet u l-movimenti u anke n-nies kollha li jattendu għall-quddiesa. Hekk jew mela it-tempju kif kien hawnhekk Ġerusalemm, il-Knisja ssir l-ewwel spazju ta' inkontru ta' laqgħa bejn l-anzjan u żagħżugħ, bejn iż-żagħżugħ u l-anzjan miftuħ għal xulxin. It-tieni ħaġa li rridu nieħdu anke minn din il-kelma eżistijej hija kif kienu qegħdu nqattaw l-anzjanità tagħhom dawn iż-żewġ figuri Xmun u Anna. Ċertament ma kinux anzjani li remaw ħajjithom biex nuża daqsxejn din il-kelma ftit goffa. Ma kinux anzjani illi issa ormai tajt li kelli nagħti l-ħajja tiegħi spiċċat. Laqqas ma kienu anzjani isma' issa jien artu rajt issa jiena noqgħod naħseb fiha nnifsi. L-eżus tiegħi l-ewwel ħaġa fuq daw iż-żewġ affarijiet li rrid ngħid hija illi ejjew ma nagħtux it-toma, il-messaġġ moħbi, il-feeling, il-vibe li l-anzjani huma l-iskar tas-soċjetà li jisma' issa inti ma dik tipproduċi xejn, ma dikx iddaħħal tiġġenera l-ekonomija, ma dikx tipproduċi x-xogħol u allura isek inti issa m'għandek l-ebda valur issa bloqna kif jgħidu ċerti anzjani tipo aħna issa ma niswaw xejn. Għaddu attenti li ma nagħtux dan il-messaġġ eżistijej. L-apposta u laqas mhux apposta. Min-naħa l-oħra anke l-anzjani tittrattawx lilkom infuskom dan il-mod. Li donnok issa spiċċajt, li donna issa ħajtek intemmek lej, hija fażi ġdida l-anzjanità illi għandha d-dinamika tagħha ċertament mhix id-dinamika ta' żagħżugħ ta' adolescenti tal-mezzetà ta' minn assolutament, imma għandha l-fażi tagħha, imma ma jfissirx li int m'għandikx aktar x'tikkontribwixxi. Tant anzjani eżistijej illum speċjali ċerti nanniet li jispiċċaw rabbu n-neputijiet minħabba s-sitwazzjoni tal-koppji żgħar tagħna. U għall-ħares m'għandniex in-nanniet eżistijej li minnaħa ħanidu hekk xi drabi isa mhux fair li fi żmien li għandhom bżonn ċerta mistrieħ jispiċċaw ċerta pressures anke fuqhom huma wkoll. Però min-naħa l-oħra għall-ħares ma kienx lilhom fis-soċjetà tagħna li qegħdin jgħinu tant il-koppji eżistijej sabiex jridu jkomplu jaħdmu għall-familja u n-nanniet jagħtu dawn is-sem. Għandha il-vantaġġi, għandha l-iżvantaġġi tagħha dir-realtà, però l-imħabba kemm toħroġ fl-anzjani li akkosta dan is-sagrifiċċju tagħhom jibqgħu għaddejjin anke b'din il-missjoni fih dan il-familja, anke b'mod qaddis u eroiku ngħid li xi drabi vera
fl-anzjanità il-bikiet ta' tfal jibda jdejqek iktar forsi l-imqarbet tarhom imqarbin u forsi ikissru jiġru u int m'għandikx dak il-moħħ min clashes jitilgħu fil-familji tagħna, però biex ngħidu hekk on the whole hemm ħafna mħabba eżisti u nixtieq ninkoraġġikom f'dan u nixtieq ngħidilkom grazzi. Minnaħa l-oħra hemm l-aspett spiritwali eżisti li hekk minn dan il-Vanġelu nixtieq nieħu. X'munu għandna ma għadux hekk biex ngħidu hekk iħarsu ma fl-anzjanità tagħhom użawha ħafna b'mod tajjeb mill-aspett spiritwali. U dina nixtieq nagħmel enfasi fuqha eżistijej. Ma naħduwix for granted illi għax persuna hija anzjana allura forsi hija minn ġenerazzjoni oħra li kienu iktar reliġjużi, iktar tal-Knisja, iktar jitolbu, iktar devozzjonali nir-rużarju fid-dar fil-familja. Fisser li l-anzjani tagħna huma kollha hekk. Le. Jiena tqajt ma' anzjani eżisti li għatem il-qalb jibsa għal-Alla. Anzjani li forsi għadhom ibatu għadhom iġorru mweġġata l-ċirkustanza politiko-reliġjuża li għaddejna minna f'Malta fis-sittinijiet. Mingħajr ma nidħol fiha fil-mertu fiha nfisha la naħaw laqas oħra. Tnejt biss li għatanna anzjani li għadhom iġorru din is-sofferenza dawn il-ġrajiet fil-qalb tagħhom għal raġunijiet li ma niġġudikax. Imma għatanna anzjani b'di-realtà. Għatanna anzjani li anka minħabba fek forsi għadhom mhumiex jersqu lejn il-qrar, mhumiex jersqu lejn it-qarbin, għatem ċerta ħanejdu hekk rabja, għatem ċerta uġieħ, għatem forsi ċerta aggressività wkoll lejn il-Knisja. U anka hawnhekk eżistijej nixtieq li nagħmlilkom stedina maħbubin tiegħek, jekk forsi għal xi raġuni qed isimgħu dan il-programm dal-istazzjon bħalissa. Jekk dil-kelma qed tasal għandek u inti qiegħed din is-sitwazzjoni. Nista' nifhem li tħossok imweġġa. Nista' nifhem li forsi inti tara li ma kienx ġuż dak li ġara, etc. Però għażis hija il-ħajja tagħna ħadd tkompli. Talbu maħfra skużi mill-ġiex naħat għall-istorja. Kulħadd kellu l-punt tiegħu, kulħadd kellu l-iżbal tiegħu. Però ejjew aħna npoġġu l-Ġesu mill-ġdid fiċ-ċentru. Anka forsi fejn għandna r-rabja, fejn għandna l-weġat fil-qlub tagħna. Ġifieri nsib anzjani jeżisti jiena wkoll li kien l-anzjanità tagħhom anka fejn tidħol biex ngħidu hekk il-ħajja affettiva, il-ħajja sesswali hemm ċerta nuqqasijiet. Eżisti ejjew anka fl-anzjanità noqogħdu attenti, ejjew nħejju ruħna anka l-laqatana mal-mulej kif ser nitkellmu. Ejjew eżistijie anka bħala anzjani. Infiqu minn ċerta weġġat li forsi nżommu għal snin twal. L-anzjanità hija mument li għandha bżonn ħafna fejqan. Ħafna fejqan. Quddiem Alla. Għandna bżonn hekk insibu l-Ġesu illi jagħtina l-fejqan tiegħu spiritwali. Hekk forsi minn weġġat li inna nġorru fl-istorja tal-familja, fuq l-istorja tax-xogħol, forsi anka ċerta diqa tal-qalb li proġetti li xtaqna li kellna fil-familji tagħna, fil-business, fil-ħidma li ma rnexxitx, u allura tgħix l-anzjanità tiegħek jiddispjaċik dak li m'għamilx fil-passat fejn ma kienx hemm suċċess. Forsi tgħix l-anzjanità tiegħek jiddispjaċik għal affarijiet li stajt għamilt u m'għamilx. U tibda tara kemm opportunitajiet lift fil-passat fil-ħajja tiegħek. Però dak kien passat qalbi issa l-mulej jistiednek biex timxi l-qudiem. Forsi anka ċerti anzjani għaddu momenti fejn jerġgħu itellaw id-dnubiet kollha li kienu għaddu minnhom u forsi b'dubju jekk din errejtix, jekk di errejtis sew, jekk din verament iddispjaċinix, jekk din imma li xiena permettejt li nagħmel dan id-dnub li naqa' fih u jekk Alla verament sejħenna lija, anka din tista' tkun forma ta' tbatija spiritwali, eżiskuti anzjani li nixtieq mill-qalb. Jekk għandkom dan it-turment f'qalbkom, għamlu darba qrara ġenerali fejn tpoġġu kollox taħt il-ħarsien tal-imħabba u ħnina Alla. Wifqu hemmhekk però, jew konna l-fiduċja fil-mulej Ġesu illi verament jaħfer
id-dnubit tagħna li tassew ħafrinna. M'hemmx għalfejn noqogħdu nsawtu lil nfusna, m'hemmx għalfejn noqogħdu nittorturaw lil nfusna. Eżistijej. Din ir-realtà jekk Alla ħafirx id-dnubit tal-passat tiegħi, once li inti tlabtu maghfra, il-mulejtak il-maghfra. Fl-istess ħin hawnhekk naraw il-xmun u l-għandna li qed jgħixu l-ispiritwalità tagħhom, ir-relazzjoni tagħhom b'mod attiv, ċe kienu qegħdin jistennew il-Messija li anke fl-anzjanità tagħhom kienu qed jistennew il-mulej li jidħol f'ħajjithom u jagħmlu esperjenza tiegħu. Xmun immiss il-Ġesu. Xmun janna il-Ġesu miegħu. L-esperjenza li għamlu Marija u Ġuseppi fiż-żożija tagħhom, xmun jagħmilha fl-anzjanità tiegħu. Eżistijej, qatt huwa tard biex inti tista' tiltaqa' ma' Ġesu fil-ħajja tiegħek. Qatt huwa tard biex inti tista' tagħmel l-esperjenza tal-mulej f'ħajtek. Qatt huwa tard biex inti tista' tmiss il-Kristu. U jekk anke forsi hemm anzjani lilkom ma titqarbnu, lilkom ma tqerru, jew hemm ċerta drawwa li anke jekk tmur il-qudies kuljum imma titqarben bis-silħat jew titqarben rarament, miss il-mulej kuljum fit-tqarbin imqaddes. U nħeġġiġkom fl-anzjanità il-mulej tagħkom id-don ta' żmien, id-don tal-ħin. Użawh b'mod tajjeb. Tibżawx jekk forsi meta kontu iżgħar ma kontux tersqu għall-qudies, imma issa li forsi bħala anzjan għandek il-ħin ersaq lejn il-qudies ta' kuljum. Toqgħodx tgħid issa ħammur nikollatba tal-bib tal-Knisja jiena qesni ipokrita, qatt mhuwa tard qalbi. Il-mulej jista' jsibek fl-anzjanità tiegħek. Jagħtik issa fl-anzjanità tiegħek dak li lil Marija, il-Madonna ta' fiż-żożija tagħha. Kemm hu sabiħ dan Alla tagħna eżisti. Hekk din hija xena vera sabiħa, xmun u Anna jaraw l-istess Ġesu li Marija gawditu miż-żożija tagħha li anke San Ġusepp. Ma inti tista' tgawdi lil mulej anke fl-anzjanità tiegħek u tgħid jiena rajt is-salvazzjoni. Xmun u Anna tnejn kienu nies immexxija mill-Ispirtu Santu. Minn din il-ħajja anterjuri ta' Alla illi jammar ġewwa fik. L-Ispirtu Santu eżistija li jibqa' jagħtina d-doni, jibqa' jagħtina l-karizmi, jibqa' jaħdem permezz tagħna, jibqa' jaqgħadna ma' Ġesu, jibqa' jġeddidna, jibqa' jfejjaqna, jibqa' joħloqna mill-ġdid. L-Ispirtu Santu li qaddisna anke fl-anzjanità l-ħidma tal-Ispirtu Santu tibqa' għaddejja fil-ħajja tagħna. L-Ispirtu Santu lilek jista' jużak bħala anzjan. L-Ispirtu Santu lilek jista' jagħtik il-qawwa biex l-erf li inti akkwistajt fil-ħajja, biex l-esperjenza ta' Alla li int bħala anzjan akkwistajt fil-ħajja, biex id-batija li int għaddejt minna fil-ħajja, biex dak li inti tallimt dwar Ġesu fil-ħajja, inti bil-qawwa tal-Ispirtu l-mulej jużak biex inti tkun xut ukoll. Ġesu qal l-apost li meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu intom tirċivu l-qawwa tkunu xhieda tiegħi, anke int bħala anzjan tista' tkun xut ta' Ġesu, int bħala anzjan għandek l-esperjenza l-erf tal-ħajja, esperjenza itwa tal-Knisja, tal-fidi, tal-mixja ta' fidi, ta' dnub, ta' grazzja, ta' awmin, ta' waqat, ta' nżulu, ta' tlajja, ta' ġlietu, ta' paċi. U dan kollu inti għandek responsabilità li taddieħu l-uliedek u l-ulitulidek. Min-naħa l-oħra anka iż-żgħażagħ iridu jsibu l-mod kif jisimgħu b'ħafna umiltà lejn l-esperjenza tal-anzjanità qabilna. Kien għandi ammirazzjoni kbira li ħafna anzjani li jgħixu l-gwerra u Malta li aħna żgħar mexniex, ma nafux x'jiġifieri dik id-batija, x'jiġifieri tisma' l-errej, x'jiġifieri tidħol fix-shelter, x'jiġifieri torqod bla ikel, x'jiġifieri tqanċqaġ ħatara se tiekol, x'jiġifieri toqgħod b'xejn biex tagħti l-ikel lil uliedek, x'jiġifieri tgħix bir-raxin. X'jiġifieri tara l-familjari tiegħek imutu, mirduma, x'jiġifieri timrat, x'jiġifieri tistenna għall-benefiċċji tiegħek. Ma nafux dan x'jiġifieri. Dan huwa prezz li tqabbilna ħallsu għalina. U aħna ma nistgħux għax taf x'int meta tikber tista' timrat bid-dimensja tibda tinsa, però anke aħna żgħażagħ jista' jkollna dimensja eżistijej illi ninsew il-memorja kollettiva tan-nazzjon tagħna, tal-Knisja tagħna, ta' dak li għaddew ta' qabilna. Eżisti, li mhuwiex tajjeb, ċertament mhuwiex tajjeb. Għandna bżonn li nibqgħu nisimgħu dawn l-esperjenzi. Aħna mażżar ma nafux jiġifieri.
Imma għandna bżonn lilkom eżis anzjani tibqu issemmawna il-fidi radikali tagħkom kif għextu l-imbirek konvoj ta' Santa Marija kemm emmintu li l-Madonna daħlet għal pajjiżna li jomna Marija ħabbitna f'dak il-moment kif l-istorja l-ġrajja rajtuha fid-dawl tal-fidi. Forsi din hija kapaċità li llum qed nitilfu ħafna li l-ġrajjiet tal-ħajja tagħna li l-istorja tagħna ta' pajjiżna naqrawha wkoll fid-dawl tal-fidi u mhux inwarbu naqtaw il-fidi mill-istorja. Eżistijej. Dawn huma kollha kontribuzzjonijiet kbar li intom tistgħu tagħtu. U nixtieq nagħlaq eżis ħuti anzjani nagħmel appell lilkom inħeġġiġkom il-qalb kunu nies ta' talb. Tiddejqux li fl-anzjanità tagħkom tisimgħu iktar programmi reliġjużi, tibqgħu titgħallmu, taqraw il-Vanġelu. Titolbu it-talb anke li forsi hu tradizzjonali però talb li fih qawwa kbira bħal mija talba ta' Rużarju. Jitolbu ħafna l-Knisja, jitolbu għas-saċerdoti, jitolbu għal-familji. It-talb tagħkom huwa bżonjuż kif għamlet Anna ta' 80 sena ħajjita fit-talb u fis-sawm wara li romlot. Eżistijej, nitlobkom u nixtieq nagħmilkom appell minn qalbi ma tafux għal min ħadd tolbu għalija Father Hayden, semmuni bisimkom fit-talb tagħkom qed nagħmlilkom din ir-request, qed nagħmlilkom din it-talba jien b'mod personali. Nixtieq nafda lili nnifsi u l-Ministeru Saċerdotali lil Mulej Afdali fidejkom eżis anzjani. Qed nitlobkom mill-qalb illi nafda fidejkom fit-talb tagħkom, fit-tbatija tagħkom il-Ministeru Saċerdotali tiegħi, il-vokazzjoni tiegħi u li nnifsi. Għandi bżonkom. Għandi bżonkom. It-talb tagħkom huwa essenzjali għalina fil-Knisja. Ma ngħaddux mingħajrkom u d-dimalla biss tafu x'jiġifieri. U l-aħħar ħaġa nagħlaq biha tiegħi, l-anzjanità b'xi mod ma nistgħux ma naffrontawx il-verità. B'xi mod titħejjina wkoll għall-laqgħa tagħna mal-Mulej għal dejjem. Ċertament illi il-mewt tista' tiġi fuq kulħadd eżistijej mitu trabi, mitu żgħar qabel ma mitu l-kbar, però normalment l-anzjanità qed tkun anke tħejjija laqgħa tagħna mal-Mulej għal dejjem ma tkun tagħna fl-eternità. Tibżgħux tħejjulkom nfuskom għall-mewt, tibżgħux tmutu ma' quddiem Alla, tibżgħux tħejjurukom għal dak il-mument meta Ġesu ġej jannaqkom b'tannieqa kbira għal dejjem fl-eternità fejn tħossukom imbeżżajn kuraġġ eżistijej. Itolbu l-Ispirtu Santu jneħħilkom il-biża', itolbu l-Omna Marija u San Giuseppe jakkumpanjawkom. Jalla eżistija anke aħna bħala saċerdoti, ma nibżgħux inkunu ħdejn ħudna anzjani. U nixtieq minn qalb anke f'dal mument insellem is-saċerdoti anzjani fid-djar tagħhom, fid-djar privati u s-saċerdoti anzjani fid-dar tal-kleru. Kull darba li l-Mulej tan il-grazza li stajt inżurkom dejjem kontu ta' faraġġ u ta' tama lija. Li nara saċerdoti tqabli kemm ħadmu, kemm batew, kemm ħabbew il-Ġesu, però ankissa fl-anzjanità tagħhom huma saċerdoti li għadhom jitolbu flimkien, li jieħdu ħsieb xulxin saċerdoti anzjani. Nirringrazzja s-Solit tad-Dar tal-Kleru għad-Dija taċ-Ċinaklu li anke għatu dan is-servizz is-saċerdoti anzjani. U xtieq nagħmel appell morru fittxu s-saċerdoti anzjani. Kemm saċerdoti taw servizz fil-parroċċa llum kulħadd nesihom, ħadd m'għadu jmur jarhom. Morru warawhom id-Dar tal-Kleru, iftħu qalbkom, morru pattulhom lura l-ġid kollu li jagħmlu magħkom, għatuhom lura l-imħabba li tawkom, għatuhom lura il-grazzi kollha li tawkom, bit-bissima, b'kelma, b'talba magħhom, b'rigal ċkejken. Ersqu eżistijej lejn din il-ġawra moħbija li għandna f'Malta, id-Dar tal-Kleru fejn tilqa' is-saċerdoti anzjani tagħna u jekk nagħmlu dan il-Mulej jagħtina islim.